Żmien il-miliet f'pajjiżna huwa sinonimu għal banda Maltija bid-daq ta' numru ta' carols tal-miliet. Iżda f'dan iż-żmien ta' festi mhux biss il-banet tradizzjonali li jipparteċipaw fl-attivitajiet tal-miliet fil-lokalitajiet tagħna. Fil-fatt, One News żaru parata mill-banda lokali Maltija il-Big Friends Guggen Music Band, l-ewwel banda Guggen f'pajjiżna. Din il-banda kellha l-opportunità wkoll li jirrappreżentaw lil pajjiżna inkluż fis-Sqallija, il-Greċja, il-Ġermanja, kif ukoll f'Tunes u l-Emirati Arab Magħquda. One News tkellem mal-President tal-Għaqda, Xavier Spiteri, fejn ta' spjega ta' x'jiġri mill-banda matul dan iż-żmien tal-miliet. Saru ħafna preparamenti, ħafna kunċerti u min jħossib il-kostumi, min jħossib il-mużika l-ġdida. Hija kollaborazzjoni sħiħa bejn kulħadd biex isur tal-affarijiet. U temm jgħid kemm hu gburi li jagħmel parti minn din il-banda unika għall-Gżejjer Maltin. Hija banda unika, strumenti innovattivi, mużiċisti jisflu, hija trazzjoni tal-miliet, hija quddiem ngħid illi l-uniku ħaġa law tal-miliet f'Malta. Flomej to Z. Hija banda differenti, hija differenti minn dawk il-banet tradizzjonali li ndoqqu l-Christmas carols, hija xi ħaġa differenti.